Rħal ġdijt u l-imsida u mażewċ lokalitajiet oħra li se jgawdu minn proġetti ambientali favur il-residenti, proġetti valuta 10 miljon euro li tħabru minn il-Prim-ministru narit da. il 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 li tal Dawn il-proġetti u ma parti minn 16 il-proġett li se jkun jisiru f-Malta u għawdex pala parti mill l-skema ta' Project Green, Community Greening Grant. Tkellimna ma' s-sindki ta' dawn il-lokalitajiet li la' għawdi l-ahbar b-sodisfazzjon. Il-sindku ta' domni Green ma' li ġnien mediterran se jkun spazju ta' metru kwadru viċi jilem kas. Dal spazju se jimbidel mill iħu se jol direttament mod pozittif li 18.000 persuna. Daħanna l-erja minnu il-pjanajna l-indahlu Family Park, fejn għamlu l-bankijiet, fejn il-familja tintaqa għal-pikniks u għaffajetek. U kol xsibna għal dawk il-familji li għandhom il-klib. Taħaj għawduħ il-lokalitajt tal-madwar. Aċdaħu għuħet mill-ikbar pulmuni finnaħat isfelta Malta. Imma u koll l-studenti, għandek għaxal telef student, l-studenti jaddu ta' kull jum minnaw, għaw għagġin jina studenti jistudjaw, għal-kwit, u daħaj servi għafna tista tejt għal-kullħat. Fl-imsida bad Piazza Viktor Denaro li tinsab ħdel l-iskola l-ġdida se tinbidel f'wahda ktar ħadra u il -zona. Il lokalita, ċefaj, li telimina it-traffiku mis-zona. Is-sindku tal-lokalità Magrit Baldakino ċefaj għalet li l-ideja hija li l-istudenti jibdaw jużaw dan l-ispazju miftuħ pala parti mill vjaċ edukattiv tagħhom. Dal proġett sa -yep, jiġi mtejjeb ħaj jiġi -yep, din pjazza se tiġi mal-iskola biex ġiġużata użata tal-iskola u anke mill-edukaturi kif ukoll mir-residenti. ovvjament hawnhekk aħna l huwa popolat ħafna u għanna bżon ta' spazja miftuħa u di tista titgawda ktar minn nis mill-li kifini.